Monsinjur Mario Grech ta' 62 sena se jsir it-tielet kardinal Malti u għattwielet il-Qalawdex fl-20 ta' Frar tal-1957. Ftit wara il-familja ta' Mario Grech imxiet tar-raħal ta' Kerċem fejn hawnhekk beda jattendi l-iskola tas-Sorijiet Karmelitani Tereżjani u l-iskola primarja ta' Kerċem. Imbagħad fl-1977 beda jistudja ġewwa l-iskola sekondarja tal-Gvern tar-Rabat Għawdex u kompla l-istudji tiegħu fit-teoloġija fis-Seminarju Maġġuri ta' Għawdex. Grech ġie ordnat saċerdot fis-26 ta' Mejju tal-1984 mill-isqof Nikol Kawki. Dun Mario Grech intbagħat Ruma fejn hemmhekk kiseb id-dottorat fil-liġi kanonika mill-Università Pontifiċja ta' San Tumas ta' Aquino. Fi żmien li dam ġewwa Ruma, Dun Mario ħadem fil-kamp tal-liġi kanonika fit-Tribunali tal-Knisja. Lura f'Għawdex, Dun Mario Grech għal diversi snin kien uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tal-Knisja. Fl-1993 huwa nħatar vigarju ġudizzjali għat-Tribunal Ekleżjastiku ta' Għawdex, filwaqt li fl-istess perjodu huwa nħatar imħallef fit-Tribunal tal-Knisja f'Malta. Dun Mario kien imdaħħal fil-proċess għal beatifikazzjoni ta' Madre Margherita de Brincat li kienet il-fundatriċi tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu, kif ukoll fil-proċess ta' beatifikazzjoni ta' Monsinjur Giuseppe De Piro li kien il-fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Fl-2004, Dun Mario ħatar kappillan fil-parroċċja tal-Madonna ta' Sakkors u ta' San Girgorf ta' Kerċem Għawdex. Fis-26 ta' Novembru 2005, Dun Mario Grech ġie nominat mill-Papa Benedittu 16 bħala tmien isqof ta' Għawdex, fejn imbagħad fit-22 ta' Jannar 2006 saret il-konsagrazzjoni episkopali u l-ingress solenni ta' Monsinjur Mario Grech. Huwa ġie kkonsagrat isqof mill-isqof Monsinjur Nikol Kawki, assistit mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Giuseppe Merċieqa. Bħala isqof ta' Għawdex, Monsinjur Mario Grech tkellem dwar diversi temi soċjali, fosthom huwa kien voċiferu kontra l-abort u l-eutanazja, hekk kif appella sabiex tingħata l-kura meħtieġa lil kull persuna. Tkellem ukoll kontra l-abbużi u tkellem sabiex ma jiġux minsija l-minoranzi fis-soċjetà. Fit-2 Ottubru 2019, il-Papa Franġisku ħatar lil Monsinjur Mario Grech bħala pro-segretarju ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet fejn beda jaħdem f'din il-kariga fil-Vatikan fis-16 ta' Settembru ta' din is-sena. Fl-4 ta' Lulju ta' din is-sena, il-Papa Franġisku ħatar lil Monsinjur Grech f'kariga għolja oħra fis-Santa Sede, dik ta' membru fuq il-Kummissjoni Pontifiċja għal promozzjoni tal-għaqda fost l-insara. Nhar il-25 ta' Ottubru mat-tokki ta' nofsinhar wara t-talba tal-Angelus, il-Papa Franġisku ħabbar li Monsinjur Mario Grech se jkun kreat kardinal flimkien ma' 12 kardinal ieħor. Ecco i nomi dei nuovi cardinali. Monsignor Mario Grech. Fl-ewwel kummenti ta' Monsinjur Mario Grech ma' One News għalli permezz ta' din il-kariga l-ġdida huwa se jkollu impenn ieħor biex jgħix il-ħajja saċerdotali tiegħu fil-Knisja b'risq il-bniedem u biex il-komunjoni tal-Knisja tkompli tissaħħaħ. Inqis li dan huwa impenn ieħor biex ngħix il-vokazzjoni saċerdotali tiegħi fil-Knisja b'risq il-bnedmin. Faqda iktar mal-Papa Franġisku. Monsinjur Mario Grech ġie msejjaħ l-ewwel fil-lista tal-Papa Franġisku li jfisser li fil-Konċistorju Monsinjur Grech se jindirizza lill-Papa f'isem il-porporati l-ġodda.